L-isfijiet ta' Malta Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internazzjonalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Għati mulej jislim lil dawk li jittamaw fik, ħalli jitwemnu l-profeti tiegħek. Isma' t-talb tal-qadija tiegħek u ta' Iżrael, il-poplu tiegħek. Fil-waqt li aħna dħalna fil-preżenza qaddisa tal-mulej, narfu l-qdusija tjubija tiegħu u narfu d-djufija tagħna. Pietru twarab minni mulej għax jimmidnek, imma l-mulej ma jitwarrabx jaħfrinna. Għalhekk narfu n-nuqqasijiet tagħna, il-ħsibijiet, il-kliem, l-emil, l-omissjoni tagħna u nitolbu maħfra l-Alla l-imbierek u l-proxmu tagħna. Nisqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija l-Verġni, l-anġli l-qaddisin kollha, lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolb. Ħares lejna Alla li toħloq u tmexxi kollox. Għatina li naqdu b'qalbna kollha biex inġarbu l-qawwa tal-ħniena tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, dan għallem u issi, min jallem ħaġa oħra, min ma joqgħodx għall-kliem u tieq ta' Sidna Ġesu Kristu u għat-tagħlim skont it-tieba, dan ikun superf u ma jkun jaf xejn, marit bil-marda tat-tilwim u kliem li ma jġibx ħlifejra u ġlied, tkażbir u suspetti ħżiena u tilwim bejn nies ta' moħħhom maqlub u nieqsa mill-verità u minn għalihom it-tieba qiegħda għal qlieħ tal-flus. It-tieba fiha qlieħ kbir tas-sew għal min hu kuntent b'dak li għandu.
Għax aħna xejn ma ġibna fid-dinja u xejn ma nistgħu nieħdu magħna. Sakemm għandna x'nieklu u x'nilbsu, dan għandu jkun biżżejjed għalina. Imma dawk li jridu jistanu jaqgħu fit-tiġrib u fix-xibka u f'ħafna xewqat bla sens u ta' ħsara li jitfgħu lill-bnedmin fil-qerda u t-telfin. Għax ir-reba għall-flus hi l-għerq ta' kull ħażen. Kien ħtija ta' din ir-reba li xi wħud ħarġu barra mit-triq tal-fidi u nfnew b'niket kbir. Imma int, bniedem ta' Alla, aħrab dan kollu. Fittex li jkollok il-ġustizzja, it-tieba, il-fidi, l-imħabba, is-sabar, il-ħlewwa. Tqabad it-taqbida tajba tal-fidi, qis li tirbaħ il-ħajja ta' dejjem li għaliha kont imsejjaħ u li tagħha għamilt l-istqarrija sabiħa quddiem ħafna xhieda. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl lil-Alla. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Għax għandi nibża mill-jiem ħżiena meta jdur għalija l-ħażen ta' dawk li jonżbuni. Fġidhom it-tama tagħhom, jiftaħru bil-kotra tal-għana tagħhom, flimkien ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Ħadd ma jista' jifdi lilu nnifsu jew jagħti lill-Alla l-prezz tal-fidwa tiegħu, u li wisq il-prezz ta' ħajtu qatt ma jkun biżżejjed biex wieħed jgħix bħal dejjem u ma jara qatt il-qabar flimkien ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Tibżax meta xi ħadd jistana, meta joktor il-ġieħ ta' daru, għax xejn ma jieħu f'mewtu, ġieħu ma jinżilx warajh flimkien ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Imqar jekk f'ħajtu jħoss ruħu ħieni u jgħid li jfaħruh għax jgħaddiha tajjeb, imur ukoll mal-ġemgħa ta' missirjietu li qatt aktar ma jaraw id-dawl flimkien ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Faħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qatt jdur li bliet u l-irħula, jippriedka u jxandar l-Evanġelu tas-saltna tal-Alla. Kellu 112 u xi nisa li kien fejjaqhom mill-ispirti ħżiena u mill-mard. Marija li kienu jgħidula ta' Magdala li minnha kienu ħarġu 7 xjaten. Ġwanna Martħuża, prokuratur ta' Erodi, Susanna u ħafna oħrajn li kienu jaqduhom minn ġidhom. Il-kelma tal-mulej. Ilek Kristu. Diskuti dejjem naraw il-kelma tal-Alla x'tajdinna llum. Illum għandna lil Ġesu
jmur jdur li bliet ma' 12. Kemm jissemmew hu Ġesu u 12. Mbagħad jekk irridu nirriflettu ftit ieħor u jissemmew mbagħad tal-qalba Pietru, Ġakbu, Ġwanni. Imma llum jissemmew in-nisa. Dan li ġanni naħseb ftit. F'dawk in-nies, in-nisa li jkunu meta jkun hemm xi ħaġa jkunu wara l-kwinti u ma tantx jidhru u ma jissemmewx, ma jkunu qegħdin jaħdmu. Dik kif inhi bl-Ingliż ngħiduha bil-Malti, wara kull raġel kbir hemm mara kbira. Ma tidhirx. Imma qegħdin jaħdmu. F'dinja li nfittxu glorji Ġesu hekk jgħidilna, in-nies il-kapijiet jfittxu glorji minn xulxin. Bravu. Nfaħru l-xulxin, kemm bravu. Imma mbagħad jkun hemm ħafna jkunu wara l-kwinti, jaħdmu bil-kwiet. U hawnhekk qed jissemmew dawn in-nisa. Ma jfittxux għall-glorja tan-nies, jaħdmu għall-glorja t'Alla. In-nisa. F'dinja konfuża tal-lum li laqqas kapaċi niddeskrivu mara. Il-ġmiel ta' mara. Għandna hawnhekk dawn in-nisa interessanti jeżiskuti jekk infittxu fl-Iskrittura, fil-Vanġelju. M'hemm l-ebda mara li jakkużatu lil Ġesu. Kollha riġiel. Din tfakkani fl-aħħar enċiklika tal-Papa Maħbub Franġisku Dilexis Nos fejn titkellem fuq il-qalb, il-mara hija assoċjata. U l-moħħ imma l-qalb. Il-moħħ jwassalna għall-arfin, il-qalb twassalna għas-servizz. U rridu nerġgħu niskopru il-qalb li hija iffigurata sabiħa fil-mara. U n-nisa għandhom sem x'jgħallmuna lilna. U nirringrazzjawhom anke f'dan il-Knisja. In-nisa li kienu fosthom dawn ħafna minnhom Ġesu l-ewwel ma der il-dawn in-nisa. Għaliex? Għax huma kienu l-aħħar li jabbandunawh. Baqgħu miegħu sal-aħħar. Baqgħu miegħu hemm. U hu jidher l-ewwel lilhom. Għalhekk eżiskuti fil-waqt li aħna nirringrazzjaw tan-nisa f'ħajjitna li ma jidhrux li jaħdmu, nisa tad-dar li ma jitħallsux, ma qegħdin jagħtu sehem, jittellaw lil uliedhom b'karattri sodi. In-nisa morda li qed joffru s-sofferenzi tagħhom. In-nisa fil-parroċċi li ma jixxandrux fil-ringrazzjamenti, imma hemm qegħdin jaħdmu. Jaħdmu fi-skiet. Jien għaddejnut li għamilt biss dak li kelli nagħmel. F'dinja nerġa' ngħid ta' applawsi, ta' glorji, kulħadd jfittex il-glorja tiegħu, hemm dawn in-nisa li qed joffru s-sagrifiċċji tagħhom. U aħna nirringrazzjaw l-Alla l-imbierek ta' dawn li jkunu wara l-kwinti u nitgħallmu minnhom biex aħna naħdmu għall-glorja t'Alla. Aħna għandna t-tama li bħalma Ġesu mietu l-xoċta, hekk ukoll aħna tinqumu miegħu biex naraw lil Alla wiċċ imbuċċ. F'din l-istennija nitolbu ngħidu uri wiċċek mulej lill-qaddejja tiegħek. Wiċċek mulej lill-qaddejja tiegħek. Sabiex il-Knisja tkun xandira ħajja tal-aħbar it-tajba għal bnedmin kollha nitolbu. Uri wiċċek mulej lill-qaddejja tiegħek. Sabiex l-istrumenti kollha ta' komunikazzjoni li ħalaq il-bniedem jieqfu jisfruttaw lil mara u jaħdmu għar-rispett tal-persuni tagħha nitolbu. Uri wiċċek mulej lill-qaddejja tiegħek. Sabiex in-nisa msawta, anzjani u foqra
jisibu fl-istrutturi soċjali l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Uri wiċċek mulej lill-qaddejja tiegħek. Sabiex din l-Ewkaristija tnissel fina l-koll sentimenti taħnina u tjieba ma' kulħadd nitolbu. Uri wiċċek mulej lill-qaddejja tiegħek. Nitolbu għall-eżis morda kollha sabiex bl-interċessjoni tal-Madonna tas-Saħħa jaqilgħu l-għajnuna meħtieġa nitolbu. Uri wiċċek mulej lill-qaddejja tiegħek. O Alla li tant tħobb lill-bnedmin, xerret il-barka tiegħek fuq kull maħlaq, sa ma naslu għandek l-aktaroli li fit-Trinità perfetta tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifsir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħenna lina mulej, isma' t-talb tagħna, ilqa' bit-tjieba dawn l-offerti tal-qadija tiegħek biex l-offerta li hija l-ġieħ ta' ismek saritlek minn kull wieħed waħda minna tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb ta' ġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U waħdu laqa l-mewt biex aħna ma mmutux. U miet minn rajħu waħdu biex aħna l-konnejxu għalik għal dejjem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej, fisem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdussija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex jisiru għalina l-ġisem u d-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirajħ jibati ħal ħobs, ratti l-ħajr. Qasam, tali disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa ratti l-ħajr, tali disċipli tiegħu qal. Ħudu jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jiqbal dejjem. Id-dem li xeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dam tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lina li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna l-kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza Marija Alla, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħru kun sebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla l-Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba li għallimna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li d-don tas-sema li rċevejna jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħ il-ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu jmexxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. L-lum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla għaddejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'aqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom.
Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari jew din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma talb tana, eħlesejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier, l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo, rilinti omna, lik isma talb tana. Ġesu li twilet għalina, rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li huma l-aktar bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni flor tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-dem. Missiena li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, jkun li tritint kif is-sema jida fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir li ben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, u rilinti omna għalik smat talbtana, Ġesu li tulet għalina rrit ikun li ben tijak bħana. O Ġesu tijie jaħfrinna d-nubitna, eħlisna minnar tal-infern. Xul ġenna l-erwiħ kolla, specialment li dawk li l-aktar għandhom bżon ta' ħnina tijek. Konsidraw fit-tini misteru ma ta' Sinjur tana Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missina li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek jkun li trid int kif is-sema jda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mliem li jmiek, berk int fost in-nisa berek il-frott jiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir li ben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, u rilinti omna għalik smat talbtana, Ġesu li tulet għalina rrit ikun ibniedem bħalna. O Ġesu tijie jaħfrinna d-nubietna, eħlisna minnar tal-infern, xul ġenna l-erwiħ kolla, specialment lil dawk li l-aktar għandhom bżon ta' ħnina tijek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missiena li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mlejmiek,
imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Gloria al-Missir li ben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Maria Santissima, urilinti omna għalik smat tal-btan, Ġesu li tulet għalina riti kulli ben tijak bħana. O Ġesu tijaj jaħfrinna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwiħ kolla, specialment li dawk li l-aktar għandhom bżon ta' ħnina tijek. Konsidraw raba misteru meta Sidna Ġesu Kristu kien mobi bis-salib minn Pilatus għal-Kalvarju. Missina li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li tritint kif is-sema jda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Gloria al-Missir li ben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kismat tal-tana, Ġesu li tulet għalina u rrit ikun ibnek bħana. O Ġesu tijaj jaħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwiħ kollha, speċjalment li dawk li l-aktar għandhom bżonn
ta' ħnina tiegħek. Konsidraw fil-ħames misteru meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Nissiena li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mliem li jmiek, berk int fost in-nisa berek il-frott tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mliem li jmiek, berk int fost in-nisa berek il-frott tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mliem li jmiek, berk int fost in-nisa berek il-frott tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mliem li jmiek, berk int fost in-nisa berek il-frott tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mliem li jmiek, berk int fost in-nisa berek il-frott tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mliem li jmiek, berk int fost in-nisa berek il-frott tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mliem li jmiek, berk int fost in-nisa berek il-frott tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mliem li jmiek, berk int fost in-nisa berek il-frott tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mliem li jmiek, berka inti fost in-nisa berek il-frott tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mliem li jmiek, berk int fost in-nisa berek il-frott tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mliem li jmiek, berk int fost in-nisa berek il-frott tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja l-Missier li ben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, uri li jomna għalik jisma talbtana, Ġesu li tulet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana. Slima lik li lek ngħidu għaliex aħna t-trufnati li teru. Lilek nitnedu, aħna li nikbu nonfru dan il-witta dmuħ. Għamela avukata tagħna, daw għalina dawk l-għajnej tiegħek tal-ħnina. Orina għal dan it-trufnament li Ġesu fratti birek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa, missiena li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, berka inti fost in-nisa berek il-frott tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja l-Missier li ben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Għatijom u mulej l-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem id-dililhom, Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu smana. Kristu smana, Kristu l-qattal tagħna. Kristu l-qattal tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina, Iben Alla li bdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla. ħenna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed. ħenna lina, Mqazza Marija. itlob għalina, Qazza Omm Alla. itlob għalina, Qazza xebba ta' ġbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina,
Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja talla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om mittama, Itlob għalina. Om li zjed safja, Itlob għalina. Om li zjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tisħoq li mħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Sant, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-mitinbin, Itlob għalina. faraġ tal-immigranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. għatilina għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlisin mid-dwejjaq tissa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-dimoni. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jiġġerew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusep. Slim għalik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġi Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kum missir għalina wkoll. Mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja l-ħnina tiegħek u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-għallalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek
ek li nħossu fina bla jeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb għaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Ġusepp Parus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.